Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Dunet f'isem Ġesu, nsellmilkom, nagħtikom l-għodwa tajba. Kemm grazzja kbira għal darb'oħra dal-għodu qegħdin flimkien fil-bidu ta' din il-ġurnata biex niltaqgħu ma' Ġesu. Dan Ġesu li wedna li se jkun magħna u qiegħed magħna. U disa hija proprju din l-okkażjoni fejn aħna niltaqgħu ma' dan Ġesu ħajja għalina fil-kelma li se nisimgħu u fl-Ewkaristija li se niċċelebraw, fl-imħabba ta' bejnietna. Illum il-Knisja tixtieq tippreżentalna episodju iktar minn persuna għalkemm il-persuna tagħmel dal-episodju li huwa l-martirju ta' San Ġwan il-Battista. Huwa l-unika martirju li nsibu fil-Vanġelu. U interessanti li dan il-martirju seħħ qabel it-tbatija ta' Ġesu, s-salib tiegħu. Dan Ġwan il-Battista li kellu jkun il-profeta li jkun propju li wassal l-aħbar ta' Ġesu kellu jkun ukoll u li jħabbar il-mewt tiegħu bil-mewt tiegħu stess. Kemm grazzja kbira li għandna dan il-mudell ta' dan il-qaddis li jagħtina ħafna kuraġġ fil-ħajja tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Ngħidu grazzi lil Alla talli qed jagħtina possibilità li ngħixu ġurnata oħra fil-ħajja tagħna. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixuha fil-grazzja tiegħu u fir-rieda tiegħu. U nitolbuh jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien infaħru lil Alla. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bil-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Amen. Nitolbu. U Alla intrid li San Ġwan il-Battista jkun
prekursur ta' ibnek, mhux biss fil-ħajja, iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma hu sofra l-martirju għall-verità u għall-ġustizzja, hekk ukoll aħna nissieldu bil-qawwa biex niddefendu it-tagħlim tiegħek. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-mulej kellimni u qalli: "U int ħażżem ġenbejk, qum u għejdilhom kull ma ordnajtlek. La tibżax minnhom għax inkella nbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronż, kontra l-pajjiż kollu, kontra Slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek, oraklu tal-mulej biex neħilsek minnhom." Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jinnisken ma jkolli qattax ninfixel, għall-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni. Għatini widen u fittex eħlisni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wed li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza inta lija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, minit il-qarrieq u l-kiefer. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġo fommi inti ħatni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti int allimtni, u jien sissa għadni nxandar eġubijietek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Erodi bat jarresta lil Ġwanni l-Battista u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja, mart ħoħ Filippu, billi kien iżżowwiġaw. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara taħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu. Imma ma kienx tistax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien ħarsu mill-lawġ. U kienu ħobb joqgħod jisimgħu, għadt li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Meta wasal jum tajjeb, meta Erodi għalaq snienu u għamel ikla lill-gbarat tiegħu, lill-fiċċjali Orja u lill-aqwa nies tal-Galilea. Bint Erodja daħlet tisfen u għaġbot lill-Erodi u l-mistednin tiegħu. Is-sultan qal it-tifla: "Itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni." U għalila u ħalfila: "Itlobni x'titlobni, kollox nagħtik, imqar nofs is-saltna tiegħi." Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma: "Tgħid x'nitolbu?" Ras Ġwanni l-Battista weġbitha dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan talbitu qaltlu: "Irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt." Tnikket għall-aħħar is-sultan.
Iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġibulu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla. U tfajla marret tagħta lill-omma u meta d-dixxipli tiegħu semgħu b'dan ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lila Kristu. Ek naħseb waħda mill-affarijiet li sabiħ li aħna nisimgħu il-kelma Alla u niltaqgħu ma' Ġesu. Għax jablinna ħafna kuraġġ speċjalment meta naqtaw qalbna u aħna għandna drawwa naqtaw qalbna. Ħafna drabi naqtaw qalbna f'ħafna affarijiet aħna quddiem affarijiet li nħossuhom ikbar minna. Però waħda mill-affarijiet li anki ħafna drabi naqtaw qalbna hija propju l-ħażin, id-dnub. Dak li verament mhuwiex sew. U ħafna drabi hemmhekk insibuna ibsa aħna ħafna. Kellu raġun San Pawl jgħid għax kien siġġier anke fl-esperjenza tiegħu qal jiena nixtieq nagħmel ħafna tajjeb imma jirnexxieli nagħmel dak li hu ħażin ta' San Pawl. Jiġifieri hu stess tqarr li l-ħażin tantu kbir fih u tindunaw aħna il-passjonijiet tagħna tista' tkun rabja, tista' tkun xewqat ħażina, tista' tkun reba. Aħna il-passjonijiet tagħna tant jinfluwenzawna u tant huma qawwijin fina. Tant huma qawwijin li ħafna drabi ma jirnexxinniex nelbuhom. U għalhekk sabiħ li aħna nduru lejn Ġesu biex jagħtina din il-forza u llum il-Knisja stess f'din il-quddiesa fil-laqgħa tagħna ma' Ġesu qed tipprova tippreżentana lil dan Ġwanni l-Battista. Personaġġ interessanti li fil-fatt mhux għax kien hu kbir anki għax hu stess kien jistqar li jiena minn ħadd anzi laqqas kapaċi naqfel is-sandli ta' dak li ġej warajja u stess kien jgħid li jien jeħtieġ nonqos biex jikberu. Però mbagħad kien bniedem sod ħafna. Kien bniedem umli, però sod. Kien sod fil-prinċipji tiegħu, kien sod fil-imħabba tiegħu lejn Ġesu, kien sod f'dak li jemmen fih. U din hija ħaġa li tgħinna lilna biex verament dan jagħmlilna kuraġġ tal-għodu. Jagħmlilna kuraġġ li tajjeb ma nistax noħloq kompromess miegħu, ma nistax ġifieri jien filli fit-tajjeb u filli fil-ħażin, filli qed nagħmel xi ħaġa tajba u filli qed nagħmel xi ħaġa ħażina, ma nistax nibqa' fil-ħajja tiegħi daqqa hekk u daqqa hekk, tantu hekk li Ġesu f'waħda mill-affarijiet sbieħ li faħħar bihom lil Ġwanni u li nsibuha biss fuq Ġwanni l-Battista qal xi ħsibtu ħriġtu taraw, xi qasba tixxengel mar-riħ. U hemmhekk tinduna kemm dan Ġwanni l-Battista kien bniedem verament sod f'dak li jemmen fih. Tant kien sod li kif rajna llum fil-Vanġelu kien lest li saħansitra jagħti ħajtu għal dak li jemmen fih. U għas-sewwa. Kien bniedem li verament ma joħloqx kompromessi miegħu innifsu. Naturalment għaliex anki kien jaf iħobb lil ħadd ieħor. U l-imħabba waħda mill-affarijiet sbieħ tagħha mhux biss iż-żejjil u l-fsiet, imma hija wkoll li jiena ngħin il-ħadd ieħor fit-tajjeb. Kemm ħaġa sabiħa li jiena meta nara ħadd ieħor qed jiżbalja ma naħmilx li nħallih fl-iżball. Anzi nixtieq ngħinu. U għalhekk bil-prudenza kollha u bil-imħabba kollha jien ta' min niftaħlu għajnejh għat-tajjeb, għalhekk sabiħ li jiena jsib mumenti meta jien nistal dak li jkun bl-eżempju tiegħi, però fuq kollox anke bil-kelma tiegħi li nkun kapaċi ngħinu l-bniedem biex joħroġ mill-ħażin tiegħu il għaliex ħasra li jiena jekk inħobbu inħallih fl-iżball. Kellu raġun anki fil-fatt San Pawl jgħidilna li min iħobb jixtieq lil ħadd ieħor aħjar minnu fil-ġieħ, aħjar minnu. Mhux talli ma nieħux pjaċir li dak mhux daqsi, anzi jien nħossni forsi iktar qaddis minnu, imma li jien il-ħadd ieħor nixtiequ qaddis iktar minni. U dan hu s-sabiħ tal-ħajja, u din l-esperjenza li qed joffrilna San Ġwanni llum li verament l-ewwel nett il-ħażin niqfulu, il-ħażin ma nistgħux noħolqu kompromessi miegħu, ma nistax jien nibqa' mdendel ma nafx fejn qiegħed, imma rid inkun sod f'dak li nemmen u f'dak li ngħix fil-ħajja tiegħi. Kemm hu sabiħ li jiena kapaċi kif darba qal il-Papa Franċisku ngħix il-martirju ta' kuljum. Jiġifieri l-Ġesu jien biex inħobbu irid inkun kapaċi kontinwament ngħid le lil dak li mhux tajjeb fil-ħajja tiegħi. U din hija ġlieda li rid noħloq fija kuljum.
u rrid inkun konxu minnha, però is-sabiħ tagħha li mhux toħloqlu xi tensjoni. L-importanti hu li kif inqum filgħodu jien bħalma qed nagħmlu dalgħodu b'din il-quddiesa nitfa' l-attenzjoni tiegħi fuq Ġesu, ħalli hu jkun verament id-dawl tiegħi. Dak li hu stess qal min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam. U din hija l-grazzja li meta nfittex il-Ġesu anki jekk jiena forsi dajjef ħafna quddiem id-djufija tiegħi anki tad-dnub u tal-ħażin, però bl-għajnuna ta' Ġesu kapaċi anki b'dak li rċevejt fil-magħmudija tiegħi ikolli l-qawwa li negħleb il-ħażin. Imbagħad dan il-ħażin inkun kapaċi wkoll l-ewwel nett ma nikkompromettix ruħu miegħu, anki speċjalment fis-soċjetà ta' madwari, li jiena nkun kapaċi nibqa' nemmen fit-tajjeb anki jekk ħadd ieħor qed jagħmel ħażin, imma nibqa' nagħmel it-tajjeb għax dak li se jsalvani, u mbagħad fl-aħħar nett li nkun kapaċi ngħin il ħadd ieħor anki joħroġ mill-ħażin tiegħu għax ma naħmilx li ħadd ieħor jibqa' fl-ispall. U din hija verament att ta' karità kbira meta jiena nikkoreġi l-ħadd ieħor kif għamel San Ġwanni l-Battista. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħalli anki llum fiċ-ċirkostanzi żgħar tagħna inkunu verament kapaċi bħal San Ġwann inkunu martri għal dak li huwa sewwa. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej l-ewwel għal ħafna ansara ħutna li jinsabu f'pajjiżi fejn huma persegwitati. Nitolbok li tagħtihom il-grazzja li jibqgħu perseveranti anki f'dan il-martirju tagħhom, biex tagħtihom il-grazzja li jibqgħu xhieda soda tal-ħajja nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qed ibatu magħhom infushom biex jagħmlu t-tajjeb, biex tagħtihom il-grazzja tiegħek ħalli joħorġu mill-ħażen li jinsabu fih u jibdew ħajja tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li fil-fatt għaddejjin minn xi tbatija, minn mart, minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom, minn dubi. Għatihom l-għajnuna ħalli jibqgħu sodi fil-ħajja tagħhom, fit-tama tagħhom fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal u għas-żgħażagħ tagħna, saħħahom fit-trobbija tagħhom f'dak li hu tajjeb. Ħalli huma meta jkunu qed jikbru jibqgħu sodi f'dak li jagħmlilhom ġid u dinjità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna, speċjalment dawn it-talbiet tagħna u l-ħajja tagħna ħalli jkunu ta' glorja lik bi Kristu sidna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej bl-offerta li qegħdin nagħmlulek nitolbuk li żommna fit-triq id-dritta tiegħek kif għallimilna San Ġwann il-Battista. Il-leħen jgħajjad fid-deżert u rijinna b'qawwa kbira fit-tixrid ta' demmu.
bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr permezz ta' ibnek Ġesu. Għal San Ġwan il-Battista għal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġel. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. U li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna fuq l-artal huwa Ġesu li ben Alla, li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħin, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol jitolbuk, għata lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' San Ġwan il-Battista, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Impoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Nitolbu bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrinna d-nubitna bħalma naffru lil min ħati għalina
u la tdaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Somni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej, ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ġwanni qal jeħtieġ jikberu u nixkinien nitolbu. Aħna u nġeddu t-tifkira tad-daħla ta' San Ġwanni l-Battista fis-sema, nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbierku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Xikluna jinsab għal-beħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib.
Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smat talbtana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfir lil nobietna, aħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejn u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slim għalik Marija bli grazza mnija l-mulejmiek mberkindi fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, ħlisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar ħtieġu il-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu kien marbut ma' kolonna u msawwat. Issierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semejt u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbiħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li jeħtieġu il-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta lil Sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Issierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semejt u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missier, liberu l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima uridlina l-inti jomna, għalik isma tal-plana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dak dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-raba misteru tal-patija, meta sidna Ġesu ġar is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier, libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-batija, meta sidna Ġesu ġie msallab fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa.
Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir, il-Liberu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li kienajdu li xaħna turufnatu li tefa. Li l-għet nitnedu aħna nikpu nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwalejna u klanitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, sirna li jinti fis-smewit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum frilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir, il-Liberu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristus mana. Kristus mana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eter l-Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li siet safja. Itlob għalina. Om li siet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-tusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda bistika. Itlob għalina. Torri ta' Dafi. Itlob għalina. Torri tal-Aforju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-seba. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-mniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlistam l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella-s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa bid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena u jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun immissier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li tqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetidna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċessjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Malta.